Mal-kritika ħarxa li qed issir lil kap tal-Oppożizzjoni għal mod dispreġġattiv lejn in-nisa li bih tkellem fil-Parlament din il-ġimgħa, żdiedet dik tal-Moviment Graffiti li qal illi kap tal-Oppożizzjoni li lest li waqqad ċajtu jipperikola n-nisa fl-aktar mumenti vulnerabbli ta' ħajjithom biex jirbaħ il-punti politiċi ma ħaqux siġġu fil-Parlament. Il-moviment talab lil Bernard Grech jirriżenja minnu fih u qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jitlob maħfra pubblika lil Andrea Prudente. Fistqarrija qalu li jinsabu disgustati bil-lingwaġġ abużiv u vjolenti ta' membri prominenti tal-Partit Nazzjonalista huma jiddibattu l-emenda proposta l kodiċi kriminali. Kitbu hekk, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech żeblaħ il-kunjom ta' Andrea Prudente li tilfet għala prezzjuża li li flimkien ma' raġel tagħha ridu jħarsu jiċċelebraw. Grech tefa' dawl ikra fuq l-azzjonijiet ta' Prudente fi rigward ta' tqalla li tant xtaqet u insista li t-tobba kienu aktar prudenti minna. Komplew jirmarkaw li l-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni jaf li madux jaf jilħaq li żgħażagħ li minnhom jiddependi biex jerġa' jsipruħu fil-gvern. Jaf ukoll kemm ma jiflaħ iwassal xejn ta' sinifikat fid-dibattitu pubbliku. L-isqarija kompletajt li bħala Partit Konservattiv mibni fuq limiti patriarkali kbar, il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni jibża jafdal ġejjieni lin-nisa ta' Malta u Għawdex u għalhekk joħroġ il-beżat interni, il-konfużjoni u l-kollass li qed jaffaċċja f'ostilità pubblika fil-konfront tal-mara. Il-moviment innota wkoll li anke l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola baqgħet siekta fil-konfront dan kollu u mużax il-pożizzjoni tagħha biex tħares lin-nisa ta' Malta u Għawdex mill-oppressjoni pubblika u mill-umiljazzjoni li tafgħu fuqhom il-kollegi tagħha fl-Oppożizzjoni. L-isqarija temmet tgħid li klassi politika li lesta tattakka lin-nisa kif issipruha mingħajr viżjoni u kontroll m'għandha l-ebda post fil-poter. Il-membri parlamentari kollha tal-Partit Nazzjonalista irġiel u nisa illi ma tkellmux kontra r-retorika tal-mibeda tal-mexxej tagħhom Bernard Grech huma politikanti falluti bħalu, qalet l-istqarrija tal-Graffiti. Din il-ġimgħa id-diskors miżoġinista u dispreġjattiv ta' Bernard Grech anqal il-korla ta' bosta inkluż ta' Times of Malta li fl-editorjal tal-ġimgħa talbitu jitlob skuża tal iddegrada din id-diskussjoni importanti u rewwaħ il-fjammi tal-estremiżmu fil-pajjiż. Anki l-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza appellat għal aktar sensittività mill-atturi soċjali u politiċi kollha f'pajjiżna meta tiġi diskussa l-emenda proposta tal-Kodiċi Kriminali. Il-Malta Women's Lobby, organizzazzjoni ċentrali li taħdem fil-qasam ta' drittijiet tan-nisa, qalet li d-diskors li għamil fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għandu effett li kexkex u mhux aċċettabbli.